Thank Għazdolla jisallem il-telespettatori kolla ta' TVM Sport Plus u nil għal-finali oħra mill-lop tal-pool fil-fat san segwu il-Euro Ranking Tournament numru 4 finali tal rġil bejn Dejan Grek u Gilmore Ċikluna. L-loba li għedha intlab fil-kazin tal-banda sar George għawek fħal ormi sabiex iġi determinat minn jarba din għal-finali ikun il-player li il-rebeh finali jikseb post ma' tim nazjonali tal-irġil li se jikkompetu fl-Irlanda is-sena d-djera. Pja ta' rajna il-legging bejn dawna z-zewġ players u għalek jidaljua gilmur xikluna illi jati l-ewel daqqa f'dan l-ewel frame. Referi tal-partita u għanowil kassa ardinja fuq l-aħjar minn 8 frames, ġifir minn jak questa dawka l ewwel 8 frames, jieġi dikjarat rebbi din l-finali li għanna l-lum. as soltu għdeja segretarju ġenerali tal multa Pool Association, Vizde Giorgio, li minn jina li għan nibdew nitkelmu dwar dak li kun għaddej kif kol xinformazzjoni uħra li jistajti jina dwar il-kampjonat li għazid daw il rankings tournaments kif u kol xil li għanna pjanat għal-xul li li l vins natik merba fil-program for t l ewwel kommenti għak. Nisellem li l-ek u l turi kolla t-għana, jiva l-lum edin nassistu kif għettajje għal-raba finali tal- Ranking tournaments, ranking tournaments li minnom jikwalifikaw il-players fit-tim nazjonali Malti li ser jipparteċipa fil-kampjonati Ewropej li ser isiru ġewwa għafrar fl-Irlanda. Finali bej żewġ players m-Dajan Grek, Dajan li mandużon bżonn lebda introduzzjoni, plejer b'esperjenza vasta kbira kemm lokalment kif ukoll fil- Sfera internazzjonali kif ukoll Gilmur Xikluna. Gilmor li kellu diversi suċċessi lokalment, rodinija l-ewwel esperjenza tiegħu franking tournaments ta' kwalifikazzjoni għal kampjonati Ewropej. Mela kif dinja finali fu Race 210, u skorri skuża għan Race 28, ġifieri min jilħaq jakkwista l-ewwel minn frames allura jiġi dikera trebbieħ ta' din finali għall-lejla. Il-logħba tal-pool li Kull cool player għandu disposizjoni tijaw 45 sekonda, pero jista jitlob uh, extension ta' 15 il sekonda oħra meta jikun fuq il-koll. Għallek, għalek uh, nistaw uh, assistu għal finali verament interessanti bejn zewġ players incidentalment li t-nejn li juma umma minn uh, mill-klab ta' għaxa boċċi klab għalek uh, tista' tkun iktar interessanti bejn dawn żewġ li huma tal-istess klub. Aħ rduna jidu kol, Charles, il-rabbiħ ta' din il-finali jikseb post fit tim nazjonali malti ta' l-kategorija tal l-irġil. Sissa, metan tlabu tlet tournaments, kena l-Miguel Falzon li rabaħ l ewwel tournament, il-Gerikar li rabaħ it tini tournament, u il-Rajn Pizani li rabaħ it tlet tournament. għal il-rabbiħ ta' din il-finali, Flimkien ma daw tlet players ladne kif semmejt post posthom garantit fit-tim nazzjonali li aktar tard il-qudiem eżattament fi frar jipparteċipa fil-kampjonat Ewropej ġewwa l-Irlanda. Barra il finali qed naraw il-lejla aktar finali sa biex intazzu aktar players fat tim Malti. Iva, un um ikonjon ikun jon zoċ tournament soħra, e, mill ħames u sitt tournament, illi dawn iż zoċ tournaments b'differenza l ewwel erba, il-rebbiħ ma jiksibx post automatikament fit tim nazzjonali, pero fil-kif jint labu zoċ tournaments li fadal dak 5 u um sitta, laħ l ewwel zoċ players fil-ranking points tal-li jinġabru matul is sit tournaments, dawn iż-żewġ plejers mbagħad jieħdu posthom ukoll fit-tim nazzjonali. Biex bekk mbagħad it-tim Malti jkun kompost minn total ta' 60 players illi jikomponi it tim nazzjonali ta' din il-kategorija. Issa aktar qudiem nagħtu aktar informazzjoni fuq il-kategoriji l-oħra Iva vinsa waqfek ftit peress illi hawnhekk li Dian fadal il-boċċa sewda Sabiċ jirbaħ dan l ewwel frame. Bocċa s-sewd l-għeda mal-kuxin u għalek xiftit. Ġiftit antipatka, pero għal l-esperienza li għandu dejan. għan Kol b li għunek kif dik il-bocċa. Għunek x-xil li għamil tajjeb ferm, jolqot eżat. Tajjeb għafna. Sabiċ, kif għattara għallura dejan grek jirbaħ l-ewwel frame din għal finali u oh naraw ripetizzjoni mill-kamera ta' fuq grazzi għal direttur Charles Peresso li tina dawn għax-xogħol verament mill-isbaħ fil-waqt li l-kamera u ukoll Mark Farrugia li minn ħin li jagħtina verament interessanti minn anglu differenti. Kif għandet t vins il-preparazzjoni jieti l-omaddejn ħafna l-dana l-tournament internazjonali li, -li Malta sejl fl-Illanda fi frar liġej. ġej. Iva, l-assoċazzjoni kif ħabbret aktar qabel ser tibat 400 jir-reprezentaw l pajjiżna f'dawn il-kampjonati, tim fil-kategorija tal-irġiel, tim fil-kategorija ta' taħt 18 sena, kategorija tal-over 50 u kategorija tal-over 60s. Ta' minn isemmi u kol u biftaħir night, illi minn dawn l-400 sa' jkonna zoċ timijiet minnom il-team ta' Zaza taħt 18 il sena u t team tal over 60s li ser ikun qed jiddefendi il titlu titlu merbuħ din is sena fil-kampjonati Ewropej li kienu saru ġewwa Malta. Bekk naraw Malta issa jkunx ħajna nixxiela tiddefendi dan it-titlu dawn it-titli b'suċċess. Ġa għamilna dan fil kategorija ta' taħt 18 il sena fejn. Din is-sena wkoll għamilna dabil fej barra l-kampjonati Ewropej erbaħna u koll il-kampjonati ta' d-dinja illi saru ġewwa il-Marok. Għana għal darbohra l-Dian Grek u l-mejda ma' tista' ninsabu fit-tini frame. L-għal frame diġa ndrabaħ minn Grek. Għadallu 33 sekonda biex jilab il-kolb tijaw, kolb tajje fejn mux bissja mel-dik il-bocċa safra, pero

Naraw se jgħamel grek minn dana il-kolp jista' jkun kolp interessanti ferm. Innemmek jilha bil-mot jgħamel dik il-bocċa il-safra u jitla ferm. ħafna Il-bocċa safra li fadallu u jekk jibqa fil-pozizjoni flok il-bocċa safra l-ura jistaw najdu li jkun għamel pas gbir. Sabiex jizom il-pozizjoni u jistaj jitla tajjeb pas sawda kif fil fat jgħamel. Kolb ta' jaffan fit-tul bin-naħta Dian Gregg għadallu l-bocċa s-sewda għemme Gregg jirbaħ il-tini frame fafurti tijaw, s-satni bxien kontra l-player Gilmore xikluna l-għuna li fdaħna il-tini frame laqqażbis għam biex jati kolb minnaħti għaw finn skunna t-netkelmu d il- Uh, tournament kif diġa għadna għanna tlet players diġa ma um, maruf għallum kum maruf il-raba il-raba player fit tim tal-rġil pero għadwar il-kategorij l-ohra avanzati u koll Iva, uh, fil-kategorij tal-over 50 intlabu labu sissa erba tournaments fejkenna uh, ir il-rebħ ta' Manuel Mallija Marco Bonello Joe Camilleri u l-bira l finali tal raba tournament li ġiet mirbuħa minn Ray Caruana. Dawn l-erba' players kisbu post auto automatikament fil-kategorija tal-over 50s biex bekkissa ser jikkomponu parti mit tim nazzjonali Malti ta' din il-kategorija li ser jilabu ġewwa l-Irlanda. Tana wekk il-tielet frame f'dina l-finali, Fakkar mal darba oħra li qed finali tal-irġiel mill-Euro Ranking Tournament numru Inna darbohra di għan grek li ċikluna maħm l-lebda boċċa fil ftuħtijaw għallu għra di għan grek Jiderċal zillum li di għan vena tajba ħafna vena mill-laqwa għax sissa għadu ma missja l-lebda boċċa Għawnek jider li għandu ċans tajib ħafna li għal dan il-frame erba boċċi miftuħin ħafna, is-sowda eżattament fl qwa posta ħak, kważi fuq l-spot, Bocċi kolla għedin miftuħin tajjeb kif għal-vins. Għiviri għal-dejan għandu ċans kbir li jista jkompli għaddej f'dan għat tillet frame. L-ebda boċċa mija maluqa u għalek dejan bl-esperienzatija u jista jilab faċilment u jitla għal boċċa sussegwenti kif għedin taraw għonek fadallu l-axar boċċa safra jiġi l boċċa s-sewda. Tella tajjeb ferm għonek. ċans gbira għal deħan sa biex t għattelet frame kif fil-fat jgħamil. Nkomplu nitkall muċas fuq il-kategoriji l oħra Semmina sissa l ożeġ kategoriji dik tal-irġiel u tal-over 50s. Fil-kategorija ta' zaħza ta' taħt il sena, sissa għal darbohra intlabu erba tournaments fej l-ewwel fl-ewwel żewġ tournaments kellna ir-rebħ ta' Jake Castaldi u Nick Muscat li dawn awtomatikament ikwalifikaw għat-tim Nazzjonali ta' Zazax li ikun kompost minn massimu ta' erba players. Fil-waqt li fit turnaments l-oħra mbagħad kellna ir-rebħ il ta' il-bieraħ kellna ir-rebħa il ta' Steven. Em, Steve Muscat li jelab il-Norder Desira bliskor ta' seba sitta. Għajna bidu mela għal raba frame f'din għal finali. Għana mm. għal darbojra l-dejan grek li sissa raba nissa faċilment l għal tlet frames. Għitlop l-reverino l-kassar sabiex jinata r rest sabiex ikun jista jilab faċilment ikal għal boċċa li jem minnaħa ta' fuq tal-mejda. Minnaħa xelluk ta'kom. kom. Unnek kolb ta' ħafna dejan sa' biex jibqa kem jista jkun viċin il-boċċi s-sofor li il-ħames boċċi s il ħames boċċi s sofor li fadallu dejan u ma kolla. Miftuħin tajjeb,

Għazissa rebaħ 3 frames u għandu ċans kbir u koll li jirbaħ dana t frame Naraw forsi għandu dik il-bocċa li għeda nata l-lemin ta'kom. Jara kif jistajt l-għalja, pero l-għoret jgħamil dil bocċa safra. U għemmek kif għalli. falli għalli t-għan naraw il-disappunt fuq il-player. Deħan grek li la kolb sabiex jitla l-bocċas il-safra li kien fadal per u emmek falli u saċċans huwa għal Gilmur xikluna li għandu l boċċ il homor favur tijaw. Ovvjament għilmor s-sarit jahdem xiftit aktar sabiex mill il-pasma l-avversarju. Ekku ċals il-bocċi l-homor ma tanċu ma fxie pozizjoni tajba ħafna għandu ċans seħe kolb tajb ħafna unek il-li b'din il-bocċa li jada kux għawnek jiftaħ dak il-pocket minn fuq il-safra u jallura jidħol bċans tajjeb li jala il-frame jak jiprofa jgħamil fil-fat jgħamil kol tajjeb ħafna għawnek minn għil-mur. xikluna. Tadallu l-ħarlet bocċi Homor xikluna l-ħin d tistaw taraw fuq l screen stakom 28 sekonda jista jitlob extension ta' 15 sekonda sajmur għaldin għal-bocċa fit-tul għajem tajeb għajem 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 il għajem għajem ferm fuq il-mejda sabiex għajem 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 Naraw xikluna li ma mbocċa sa jazel. Probabilment jazel dina li jem inna ta' ta' tal-mejda sabiex bizun kun la' faċilment li l-unika bocċa hamra li jkun fadal. Il-kolpu għatajjeb titlalu perfett sa' bizun jistajt din l-bocċa hamra fil-poket tan-nof sun bat jibqa fil pozizjoni ta' Jitla perfetta tal-boċċa s sewda Ekku ċekluna fadallu il-boċċa s-sewda biss biex mingħad tiegħu jirbaħ l-ewwel frame. Mekk da dakan l-iżbal li rajna min-naħa ta Grek falla dik il boċċa u Fl-loba bħal di ma tistax tfalli l-ebda ċans peress l-avversarju ti u jieħu l-vantaċ kif fil fat ja'mel xikluna u għallura il-ponteġu għadak li dabujed. Reazzjoni tajba unek minn Gilmore fejn b'dan il-rebtna l-frame issa jitħol jitħol iktar fil-loba. Minħabba l-fat li kifetna qabel dejan ħarriċ tajjeb ħafna ma ċans daċans okkazjoni li l-gilmur fl ewwel 3 frames li jitħol fil-loba per għonek. Wara zbal nistawnejdu ta' dejan fej kellu ċans tajjeb li għala il-raba frame, għonek għilmur nesċir il-kupra frame tajjeb u issa naqqas id distak għal zoċ frames. Konna tinsemmu l ewwel il-kategoriji ċarż, nirġan il l il tal 18, jenna il-rep l erba turnas minn J Castaldi, Nick Muscat, Shailon Castaldi u Steve Muscat. l għal zoċ pjeriz Castaldi u Nick Muscat jik direttament għal fit tim nazjonali tal-istess kategorija. Mentri fil-kategorija tal-over 60s, l ewwel tournament intrebaħ minn John Lombardo, it tini wieħed minn Mario Spiteri li dawn ikwalifikaw direttament fit-tim nazzjonali, Di li għatu rabaturna minn intrebħu minn l-istess player Alfred At-Tard. biex bekk Alfred issa bil-punti li kiseb u għandu post garantit ukoll fit-tim nazzjonali ta' din il-kategorija biex bekk nistaw nejdu li issanna tlet players li għandhom postom garantit din il-kategorija. Sissa minn daw li smiet li tajtna mvizna sepp li jemmil krema fil-loba tal-pool li se jkunu jiprezentaw l Malta fl irlanda Landa. Ekku, ekku, Iva, ehm, players u kollha players stabbiliti fil-kategoriji rispettivi tagħhom, ehm, però kif qedna postijiet, żewġ postijiet fil-kategoriji tal irġil barra din il-finali ta' hawnhekk jiġri tlieta wara qabel din il-finali, żewġ ehm, postijiet fil postijiet wieħed fil kategorija tal-over 50s minħabba l-fatt. Illi Post minnom kien ġameħut pala wildcard minn Tonio Mifsut, Tonio Mifsut infakru li huwa ċampjen Ewropej renjanti ta' din il-kategorija tal-over 50s u għal daqstant bidritt ikollu post garantit fit-tim Malti, e, ma l-ura jonqos post wieħed f'din il-kategorija, żewġ postijiet fil-kategorija ta' taħt 18-il ta sena u post wieħed li rritiġi mirbuħ fil-kategorija tal-over 60s. U mwek ftit ta' sekondilu ilu l xikluna jilab lob defensiv fil-fat ftit ta' spazju l-dejan grek sabiex fuq il-botċi sofor minnaħat għaw U għonek jilab bil-mod grek għanna raw kif jwieġeb xikluna li kellu jolqot il-botċi għal-hamra kif fil-fat ta' għamel u s-sagrek minn għati għaw li għandu il-seba boċċi pratikament kolla fuq il-mejda, rrit jara kif jibda jibbotja, badallu 25 sekonda, u fakkarkom s-sall skor parziali u għadaktat li dabwi għed favur di għangre. Jumillik il boċċa Tajjeb ferm fil-naħata s tal mejda, ġi xiftit maluq il-kol puwa. skomdu, pero jazel li l-abdina il-botċa fuq tal-mejda u jibqa tajjeb. Il-botċ li fajdal naraw li maħsa jazel. Dejem rritizom il-pozizjoni ti grek greksa biex jibqa kemista jkun lejn. Viċin il-botċi il, s-soffor li fadallu fuq il-mejda fil-fat fadallu l-axħar erba. Id-dur ma l-mejda sabiex jilab din il-botċa n-naħata fuq mbat. della xiftijt il-botċa li nofs il-mejda. Urż l-unika botċa li jem naqra mal-wqija dik li jem mal kuxen Pero jistaċa għaz jamel din il-botċa mbatt ikaxkar Awnek? Għal-darbu għara ċans tijaw għrek. Kallu ċans tajib ħafnawna għrek raġaw. Illi falla. Inkwadrat, di Grek għrek għemmek d dak għan nuqqas minnaħatijaw għal-għek ċans huwa għal Gilmor xikluna. Lisa, għadallu dinna il-bocċa l-ħamra l-unika boċċa għamra li fadar fuq il-mejda u jgħatidu sabiex jgħara kif jistajt la. Laħjar pozizjoni viċin il-boċċa s-sewda. Abditlu l-boċċa mek ma l xilu jinżal sow boċċa s soda minn tul il-mejda. Xortejja boċċa li distat mur. Falli jemmek. Falli għil-morċik l-għuna ولو راى الشانس يرجع يا افيدين ديان غريك لي فضلو راخر ثلاث بوتشي سوفور موال ديق لقنات فخل البوكيت يتلافتين اثنين لبقى Iġi tajjeb għonek ċals ħafna għal din il-bocċa safra, ġifiċin u jistan kasan sitra joħroġ bil-bocċa l-bajda l aħħar bocċa safra. Nel-kolp id determinada frame il-frejm. Ekku kolp determinanti li jammek grek jamel tajjeb fenn dik il-bocċa li kienet pratikament ma' l-kuxin, jitla id il safra finali għonek ċans li. Grek jista raba frame. Gerba raba frame minn ħat jaw, grek li s-sallu fil-vantaċ. Erba wieħed nfakkarkom li għedin s-seku finali tal-rġil mill-Euro Ranking Tournament numru erba. Ta' biex minn jarba din finali għallura jikseb post ma' tim nazjonali malti tal-rġil li sejlab l-Irlanda fi fral li ġej. Matul din il kompetizzjoni Charles medijan grek, fl round jelab il-Mavrik Farrugia bl ta' 6-1, fit-tini fazi jelab il-Kris Zaffarese 6-bxej, fl aħħar 16 jelab il-Wallis Muscat 6-4, fil-kwarta tal-finali jelab il-Scott Muscat 6-3, u fil-semifinali jelab il-Dunkin Pizani 7-5. Nistona idum Mela evins li kellu tri xiftiti, b'sax inta għama player stabiliti u għal. Ekku, ekku, ekku. Minnaħal uħra għil-mur xikluna, fil-għu għal-fazi għal-apil Dari Mikallef, 6-1, un-bati għal-apil Kevin Schembri, player għu stabiliti, 6-2, il Keith Camilleri, 6-1, il-Lelsit Aquilina, 6-2, fil-kwarti tal-finali għal il Warren Falzon, 6-2, u fis semifinali lil Dillin Kassar 7-5. Mekrajna xifti t-kolbs komdu għal Gilmor ċikluna. Sabiġi s sajrġajmu fuq il-mejda di għangrek grek. Li għandu għad-dispozizjoni tijaw il-bocċi l-homor. Nistawna mm, id li għedin imqasmin tajja bukoll. Jihulet jgħu grek sabiex jara kif jistajamel din għal botja fil-poket tannof sumbat jistaj kompli b'addej. Mekk ti kolb l sabiex ma tanċu ma' għandu dok iż-żoċ Iva, il-għalim għalu għajf daw kawnek. Għaj provessa jgħamal dik il-bocċa mittul tul minn l pogħi tal-lemin u jiftaħom. Pero immissja. Ma kienix faċ li ċal zawnek. Għasib kien taħja bħax dik il-bocċa minn ħata tal-mejda provet jiftaħ daw kitni jiftaħom, pero l-bocċa tijaw ma milliex. U għalek s-sajmur fuq il-mejda għilmur xikluna. Ikluna li la kolb, kol tajjab li muxbiss jamal dik il-boċċa, pero jirassa boċċu għra minn tijaw il-boċċi s-safur, rip il-poket. Duċan ċans tajjab, għonek ċaz, il-boċċi s-safur għedin pozizjoni tajba, pero s-furtunata għal taħrek. Għin daċċi s-furtunata għonek għal kem seta forsi kontrolla l-bajda daċħi naħjara għonek il-fċans ċans ta' jibħafna unek li jirbaħ dan il-frame. Issa kif ġiet il-bocċa l-bajdi jammaluqa kompletament, il-veri. Ma nistax nara l li jista jibbotja jaxi bocċa. Jilab ta' Kolb stupend. Kolb il-bocċa zat bil-fejn sabiex jammel dik il-bocċa ikielet kważi mal-kuxin mill U għamma taħsebna li forsi sejla plop defensiv kellu Gilmur kellu xsibijiet uħra. U l-pjohur tajjeb li mux bis jamm bocċa safra, pero kompli jressa z-zewt bocċi sofu li fadallu viċin il t-għanna tannata fuq tal-mejda. U għemmek kifalli, I fallu kux. Għonek, i fallu. D-deret faċ li fendi. I-deret faċ li t-missja. Matistax ta' golpi. Specialment kunet talab ma player pal dia grek. Mara, għonek, kif għonek, fil-fat għonek, għonek, U Defen... għonek id li defens tajjeb għafna. li l-bocċa l-bajda daħlet wara l-bocċa sawda. U l-għura l-problema għal-xikluna. Li jilab tajjeb u kol xikluna fejn. id li għal il-kolpu għad però pero. Kollox nistennew minna ta' Dian għandu zoċ poċċi mux faċ li għonek mal-kwoċ Prova di il-boċċa, ma jamilix, ma ġiċ maskla għallura jistajla la pregolarment. Mboċċa minnom tider u tistat moru. moru kol, fil-fatra jnal għil-mur. Mur jara l-anglu fuq din boċċa safra, Roj fallija. Fallija, ma kienix boċċa faċ li ma kienix boċċa faċ li xejn, u issa ċans kbira l dejan li jibda minn dan il-kol boċċa fuq uħra, u jihles minn dik il-boċċa li kux ċans tajib ħafna unek li komplikabbar il-vantaċ. Għura din għal-boċċa naħat ta' tal-mejda, sabiex jihles min dawk il-boċċi li kienem fit l li sa fadallu l t tlet boċċi għomor. Sabiex finalment jasal għal-botċa s-sawda. Unteġu għadak ta' erba bujħet kif taraw fuq l-screen stakom. Min jarba frames għallura jarba id-din għal-finali tal-lum. Kolb ta' jaffer minna di għan grek li b'għaddej. Unek l aħħar boċċa għamra u irrit jirsa is s-sawda u għonek tala tajjeb ferm il-kol puadret għal-poket għannaħa ta' fil tal-mejda u għemmek di għan grekker buħallu għra l-ħames frame. Fedna għabel ċalz ma tanċ t ċansis il-dejan b-boċċi miftuħin kellu ċans tajjeb ħafna għil-mor li jirku pra frame minn erba bit għal ħamsa bujja tista iktar diffiċ li biex ikun jista jirkupra u jitħol fil-loba. Dejan Grek, player li kifedna qabel player stabilit ħafna u Malta, kien ċampjin tal-Europa fil-kategorija Open tal-Irġil fl-2022, wasal sal-finali u kol tal-Kampjonat Ewropej li saru ġuwa pajizna fil-2023 jenu kol ċampjien tal europa fil-kategorija ta' taħt 23 sena kif ukoll player fit tim nazjonali malti tal-kategorija taħt 23 sena li rebaħ dawn il-kampjonati muxan as minn erba darbiet. Player li ukoll li jħusem fil-kampjonati professjonali tal-Ultimate Pool ġewwa l-Ingriterra fej ukoll kiseb diversi suċċessi jemmek fejn ir-naxxilu il-pozizjoni tijaw fil-kategorija tal professionals u Nis-sawna id li dajan u għab mal-luba tal-pool, kem lokalment kif u internazzjonalment internazjonalment kif għattint għad-diversi u drabi mbarra minn mal-taw kizab u koll suċessi u d-dajan għad bil Tajjeb, għalissa għonek ċans tajjeb għal Gilmor illi jirbaħ dan il-frame u jnaqqas id-distak, boċċa fin nofs un bat jieġi għal il-ħamra u narawsa x'fejħaj xfejħa li jiprofa juhroċ għal boċċa s-sawda, jow fil-poket tan nofs jow nkella idur mal-mejda u min minnaħħa tal-lemin għal l-istess poket tan nofs. Tajjeb, tajjeb juhroċ, tajjeb ħafna il-fat l-urġenza ta' Gilmore bil-forsi rrit jarba għal-frame jek rrit il-pass ma' Dian Grek jgħamil dik il-boċċa. U għallura l puntetti sir 5 2 Favur di Angrek, għanna sanif u għal-ftit momenti ta' reklami, pero ibqa' fuq dal istazzjon TVM Sport Plus, sa' biex il-tini parti f'dina il-finali tal-Euro Ranking Tournament numru 4. Għazar buħra ċaż vella ma Vince da Giorgio, li huwa segretarju ġenerali tal-Molta Pool Association, nil-għattel spettatori kolla ta' TVM Sport Plus, fejn għazar ninsegu il-finali tal-ġil mill-Euro Ranking Tournament numru 4 bejn di għan Grek u Gilmur Xikluna, -well sa' jessamme ta' għan tlabet nistawna id-dulle parti Grek għandu vantaċ ta' 5 2 fuq xikluna minn jirbaħt tmien frames allura jiġi dikjarat rebbieħ tal-finali tal-lejla. Mux biss jerba' il-finali, pero il-player li jirbaħ il-finali tal-lum jitħol jisib postu fit-tim nazzjonali malti li sajla fl-Irlanda fi li ġej u allura finali prestiġuza Ekku, ovvjament, f'na l-importanti ħafna, tati e blok għal post kwalifikazzjoni diretta fit tim nazjonali. Għana fuq il-mejda l-Gilmor ġikluna, nfakkarkom li kull player kollu għad dispozizjoni tijaw 45 sekonda, jista jitlob extension time ta' 15 sekonda, mekrajna l gilmore li. falla daka il-kolb għonek grek jazel li jiddefendi. Kolb tajjeb għonek minn dajan Angrek fej barra li jiddefenda ċals u kol em ġabu kolb skomdu u mu ix maskla, pero ma tanċandu għonek kaz li gil għilmur xista Issa għonek il loba il-kolb kif issa jek jirna xilu jibbotti d ma nafx minn din l-inkwadrazzjoni jek dik is safra taddix fil-pokit tisfel jider li ma Naraw grek issa dejjan hawnhekk sa fejn ħajasal f'dan il-frejm. Dejan li kif għadna fil-bidu vins illum jider li jinsaf bordat eċċellenti. naraw kemm kemm qed jilgħab fast ukoll fuq il-mejda. Meta dejan jibda fil-bidu jippot jippot jaġalż u jagġel għaxu dak huwa għal-istil tijaw ikun diffiċ li biex biex twafu. Dinja u għahda mill-dawk il-ġranet mill-lider fejn dejan kull ma jiġi kif najdu fil-labba tal-pool jgħamil. Grek li fadallu l-axar erba boċi issa l-axar tlieta jinsab Għamsa bit fil-vantaċ, għallura jekker dan għal frame kun għamil pass vera menn tajjab. Jitla tajjeb ferm li nofs il-mejda, sa' problema għal-deħan ja' kif sa jitla l-dik il-boċċa li jemma l kuxin Sa' jew Naraw se jgħamil fil-fat naraw il-dejan emmek jgħasab kif jista dana il-kolb. Jiprofa jċaħla, jgħalla għaw tajjeb ferm. Tajjeb ferm sa biex din għal-bocċa safra li fadal fil-poket ta' nof, m'bat jgħilab bil-mod sabiex biex jersa il boċċa s-sawda ta' tawal xiftit il-kolb tijaw. Labab saħtu wis ċaħl zawek, labab saħtu wis ta' baqadrit għal-bocċa s-soda fil-pocket tal lemin Għabnaqra b-saħtu u għemmek tawal xiftit il-bocċa l-bajda li imxiet għafna qrib il-bocċa s-soda. ċorti għja possibli ċalsta, pero diffi. Possibli, pero kiku naqqas il spitti għaf dan il-kolb kien kun ferma ħjar, pero naraw il-deħan grek. Bl-esperjenza tijaw, jgħamil il-bocċa s-soda għallu rajmur Sitta bidnej fil-vantaċ. Meta rajna vinsel li dik il-bocċa forsi deret ċiftit antipatka, pero l-esperienza ta' dejan għal-derbohra reġet ħarġet f'dan l-kolb. Nallaw li referina u l prepara sa sabiex jibda id-disa frame. U meta għaddu jisu 40 minuta ġaż mill bruna din il-loba naraw kem din il-loba kienet veloċi. Uh, Il-players kem, kem dejan grek kif ukoll Gilmour xikluna um, huma players fast ħafna li jiddeċidu malaj il-kolpi li jkunu ħajsegwu. ġil s l lob fej 40 minuta il-kun għadu kull man t-labu 4-5 frames għal-tmin frames. U għu segonda vins li jemur telfa mek għil xiklu għnajna tal-bocċa mill-l-dej għangrek u d-għan jistajkum vantaċċali. Ekku ċan stajepa unekku kol. Jif jidru l-bocċi jidru jimurru kolla jiftaħom xejna ħjar għanzi. Jirrit jela bocċa s-sadeki s-safra mittul, l-bocċa mux daqstant faċli minnħabba l il skomda anzi. Infatti, jazgħad dik il-bocċa li konti t-insemmi qabel se jilab. Il-kolpo t skomdu ċorta għal-dejan emmek. għaddej bil-wirja brillanti li għatijat il-lejla. Għandu l-axar erba bocċi sofor. Dini l-unika bocċa li jemmal kuxin, pero. Eda pozizjon li t-istatiġi potjata kif fil fat jgħamil. għunek jem jilab dik ta' bil-kolb fuq u għal għaldin il-bocċa s-safra għunek għal-pokiet tanna ħata xelluk. Nek fil-fati għamil. U jkompli għaddej fuq il-kolb ti di għangrek li. talla xidaq xie jizzeje għunek mid-der għan fatti mill-lider għan minn kifet jirreġi għunek ma jistax jistaj minn din il-boċċa li tinsab dritta unek jieġi f-pozizjoni tajba ħafna l-axar boċċa safra. Fatti jista jiddeċidi l pli la dubjat l ewwel dik il-boċċa il fatti jek għajamel. Jek tmurdik dik il-boċċa is safra u għallura metta fadallu l-axar boċċa safra grek li Nisab pozizjoni tajba li tista tiġi potjata. Il-bogit tan nofs ċalżu b'daq jitlaq bil-bajda l-fuq għal fil-bogit tan nofs. Jek fil-fat jgħamil. Jitlazat. L-lejla dejan jgħad bordata mill li ftitet jgħati ċans il-gilmur il, xikluna biex jilaf fil-fat tista dejan grek jinsab fil-vantat ta' bit-nejn u għallura jgħu sofrejmu Ekku ċalsem kif edna kem il-darba, d-dajan l-lum jinsab f minn dawk il-veni stupendi tijaw, fej rajnijum deferzi drabi fil-passat, u ma tanċet jati ċans il-Gilmur. Gilmur minn naħat kif kif semmejna qabili l-esperienza tijaw, finali pal-din ta' ranking tournament da' stant importanti, u għal da' stant xej pressjoni ikollu koll, per li jgħalaw l-darba. Pero bħala esperienza ovvjament dejan kis-samina qabel daw tip ta' finali ilu ħafna jilab fihom allura ikun iktar relaxed waqt din il-loba. u l-fat vins kont uh, sensasik, li metan meta ntlabu disa frames pratikament fin t-let kwarti. Ekku, eżatt. Jidher il-lob veloċi li kellna llum. Ekku eżatt, infatti sjed nerġgħu naraw hawnhekk ftuħ tajjeb ħafna minn Dajan, il-ftuħi favorixxi ħafna nistaw najdu kol il-Dajan f'din il-finali fejn marru marru għonek e, sofor bil-boċi l-ohra sofor jinsabu miftuħi jinberax fej jista faċilment jirġiela dan il tornament Eku għandu ċans tajjeb di grek li mux jibbils jirba dan għal-frame, pero jirba u il-finali tal-lum u wastu ma sħabu mal-fittim nazzjonali malti. Em, da jodda, li se kompeti fl landa fi fra ġej. Ekku u kol il-mejda l associazione għadha kif investijiet f'pannijiet ġodda, l-aqwa pannijiet li jesistu fil-sfera internazzjonali, nbidlu l-imwajet kolla saħan sitra din il-mejda tal arijna u kol, u grazzi għax xol sewi u xol professjonali ħafna illi jgħamil Mark Farrugia. Mark Farrugia li jgħin ħafna l fejn fejizom l-imwajet t-istat ħafna u dan l-axar kif għadni kifet eh, mark eh, bidellu koll l-mwajjet kolla l panijiet kolla bil kuxins kollo xoġab l-mwajjet t-istat perfett segw <searches> <digits> <maybe gesprochen> l-axar <vocabulary> momenti <syndrome> ta' dana l frame bina unek grek bada il-bocċa safra li jamella <Sandinselang> tajjeb ferm jitla l-bocċa s-sawda l-ura grek jista jirbaħ il-finali tal-lum. Kif fil-fat jamel? U jirbaħ bil-punteċ ta' 8-2, ftit ta' ċans lil l-gilmur xikluħ, fil-loba, f'dina il-finali. Aħna sanifqu ftit, pero f'uqqa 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 li f'uqqa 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 Mela wara li assistena għal dika finali fil-fdana ranking Euro, Ranking Tournament numru 4, kif rajtu r-rebiħ tal-lejla di għangrek li burja mill-laqwa għajle pl gilmor xikluna bil-punteċ ta' 8 bit-2. ħanaraw il prezentazzjoni s-sir minn għaw nufti tas sekondi uħra, nistida l-prezident tal multa Pool Association, Sur Charles Cilia, sabiex jitlawnek ħdejja u koll il-rebbieħ tal-lejla bladu i taċejn. Di grek sabiex istie prezentazzjoni. Mela, di titlaq li xer Mela, Dejan, għan, suċessi għor minnaħati Illum kif għadna jenu vins waqt waqt il-kommentarju tħana kon burdata mill laqwa. Ejva, l-lum l-istatajt kol ma għamilt bżawz bal jizzar fil-bidu fej emissi għajġiġ frenz fuq xurċi l-istess tip ta' kolb. Ma għassajt neta jabħafna jek minn s-sjeris bal għamilt 5-6 darbit kliran, si ġifiri konti komdu ħafna fuq il mejda daqbat l-izgħid jarqbat il-mixi. Kollox perfett, l mill min laqwa, setat mill laqwa. għal grazja Allah, għamilni għafittim kol. Dejan, minnaħata ta' Gilmor ftit kellu kol, u ftit li xejn tajtu ċansu kol, peress kif dej t mejda pratikament bajta dej bil bocċi kolla. Nishtiqnejt nejt proset li l-Gilmor u kolli li kifettejt inti kellu ċans bil-ftuħħaqru, għamil lu tlet darbit, 7 u sewda minn id-deħi, ġifiri me ta' tkun il-għaf dal-level l-għol ftuħ majtix, ma ta' nxistat il u ma ta' nxistat għamil wisq Ma kifet ta' jepinti jena kon ta' u jietu għaprofettajt minn kull kważi ċans li ġini u bekker bat l-lobu bliskolli li erbaħta. Dijan, suċessi ħorma ma suċessi għbar li għakwestajt u s-sat għakwestaw post fit-tim malti għall lob tal-Irlanda fi fra li ġej. Eżat, jek kontent ħafna x-tajjeb li najda x ma najdi li fin qas minn ġematej 4-3 tournaments, xaħġa l sir jum ferħan ħafna bil-formatijaj, u liktar ktar importanti ovjament li t-fajt posti fil u ċek. Innen, n tal-kommenti tijak kun għajdlek prosa għal-darbora ta' suċċess li kellek il-lejla f'dana il-tournament tal-Multa Pool Association. Mela għawek għazanna sabiċ za nal u trasmissjoni tana, jina minna ħatijaj nir kollha kolla ta' TVN Sports Plus tal-li eh, segwejtu dina il-finali nir-ingrazzja l vince De Giorgio, il segretarju Ġenerali ta' din l-Associazione kif koll il-Kamramen Mark, Mark Farrugia u ma' o os-diretturi l-lejla peresso. Minna ħatijaj ċaz vella n kom il-komplementa s-serata tajba